L-iskandlu tal-overtime fit-taqsima tat-traffiku fil-korp tal-pulizija li ġiet deskritta bħala mafjuża hija sitwazzjoni mwera immens għaliex dawk fl-ogħla karigi ma jridux jerfgħu ebda nitfa' responsabbiltà u jridu jfafruha fuq ħadd ieħor. Iddikjara dan l-editorjal tal-Malta Independent on Sunday li jirreferi b'mod speċjali għall Ministru tal-Enerġija Michael Farrugia li taħt id-dekasteru tiegħu kien jaqa' l-korp tal-pulizija meta seħħew dawn il-każijiet. L-iskuża pwerili li ġab Farrugia li hu ordna investigazzjoni b'dak li qal il-whistleblower ġie nnutat mill-editorjal iżda jiddikjara li din mhix biżżejjed u għalhekk għandu jerfa' r-responsabbiltà politika tal-iskandlu u jirriżenja minnu fih. L-editorjal jinnota kif dan l-iskandlu għamel ħerba minn reputazzjoni mxaqqa li diġà kellu l-korp tal-pulizija, possibilment darba għal dejjem. Jiddikjara wkoll li Michael Farrugia għandu jirriżenja anke għaliex fi żmien li kien Ministru, il-korp naqqas milli jieħu azzjoni fuq numru ta' skandli ta' korruzzjoni fil-Gvern, fuq rapporti żvelati tal-FIU li jippuntaw lejn l-ogħla uffiċjal tal-Gvern implikati f'ħasil ta' flus u fuq nies li ndaħlu fl-investigazzjonijiet tal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia mingħajr ma ġew mresqa l-qorti. Din it-talba ta' riżenja tott ukoll għall-eks kummissarju Lawrence Cutajar li eventwalment ħa konsulenza mal-Gvern. Fil-dawl ta' dan, l-editorjal jisħaq li l-Prim Ministru Roberta Bela irid jgħaddi mill-kliem għal fatti u jfisser kif it-tolleranza żero għal korruzzjoni għandha ġġib riżenji li dawk involuti jitresqu quddiem il-ġustizzja u li l-korp jitnaddaf mill-qiegħ minn dan il-ħmieġ. Il-Malta Independent appellat lill-Gvern biex jagħmel eżami holistiku sabiex dan il-ħmieġ mafjuż ma jerġax iseħħ billi fost l-oħrajn jiżdiedu l-pagi tal-uffiċjali ħalli ma jqgħux għan-nasba korrotta u jsir eżami intern ta' sistemi li bihom jinkixfu l-abbużi. Għadu mhux magħruf jekk il-Prim Ministru kienx konxju b'dan il-każ meta ħabbar ir-riforma kif inħatar il-Kummissarju, iżda l-editorjal jappella lill-Kummissarju l-ġdid sabiex ikollu l-kuraġġ jieħu deċiżjonijiet jiebsa iżda kuraġġjużi biex isalva lill-korp.